Ħidma bla waqfien minn numru ta' volontiera li matul il-jum tal-ġimgħa kienu qed jisfidaw is-sħana tax-xemx li jġib miegħu Lulju biex jagħtu l-aħjar festa tal-Madonna tad-Dutrina f'Ħal Tarxien. Din is-sena tkun b'differenza. Dan hekk kif għal din is-sena, in-nhar tal-Art sar lejliet il-festa minflok fjum il-festa, il-ħadd, kif kien isir fis-snin passati. Roland Taġus kompla jgħidilna dwar il-ħidma tal-volontiera. Ix-xogħol li għamlu l-volontiera fimni tapprezza għax da ħadd minnha ma jitħallas, ġifieri tkun il-bot mill-familja, ġifieri weekends, ħdud, festi, xemx, xita, ġifieri dejjem il-post narjew il-maħżen. Sagrifiċċji huma kbar, ġifieri anke l-fles li noħorġu, apparti li l-kumitat ukoll jgħinna. Ma tkunx sfida ġifieri tkun daqsxejn jibsa, fimt? Ma wieħed mal ieħor nirringrazzjaw l-Alla immexxu l-ħarqa li hawnhekk wieħed irid japprezzahha. Waqt li konna qed nitkellmu ma' wħud mill-volontiera, indaqqet sirena li hija tradizzjoni ta' kull sena. Is-sirena bħal kull sena indaqqet darba kuljum mill-ħamis sal-Ħadd.